Wara jiem fejn il-każ Sheehan iddomina l-aħbarijiet dera l-ewwel darba Stephen Smith, l-allegat vittma fl-isparatura ta' Paul Sheehan. Dan peress li tlieta filgħodu fil-qorti bdiet il-kumpilazzjoni. Sheehan ta' 40 sena mill-Gżira qed ikun mixli b'attentat ta' qtil u vjolenza kontra Stephen Smith fit-19 ta' Novembru li għadda. Huwa akkużat ukoll li kaġuna danni fuq vettura, uża arma tan-nar f'post pubbliku u li bħala uffiċjal pubbliku għamel reat meta kellu dmir li ma jagħmlux. Is-Supretendent Alexandra Mamos tqarret li hija marret fuq il-post għal ħabta tal-10 ta' filgħaxija u hemmhekk sabet il-vettura ta' Smith fuq il-low loader li kellha żewġ toqob u xi daqqiet oħra. L-għada li ġara l-każ Stephen Smith kien investigat u qal li waqt li kien qiegħed isuq tilef il-kontroll u laqat karozza sewda. Stqar li meta niżel jara x'ġara ra persuna pajżana b'arma f'idejha. Żied li meta ra hekk ħarab minn fuq il-post għax qal li kien ċert li kien se jisparalu. Is-Supretendent Alexandra Mamo qalet li ma kienx hemm differenzi kbar bejn il-verżjonijiet ta' Sheehan u ta' Smith. Fil-qorti xedet ukoll persuna li rat l-inċident u ffilmjatu. Hija qalet lil qorti li neħħiet il-filmat fuq parir ta' ħabiba tagħha, għalkemm jidher li r-recording kien irkuprat minn espert tal-qorti. Qalet li għalkemm waqt il-filmat jinstemaw l-isparaturi dak li kien għaddej ma jidirx għaliex waqt li ġibditu kienet qiegħda iżżomm iċ-ċinga tal-kelb. Xut ieħor kienet mara li rad dak li kien qed jiġri mit-tieqa tal-appartament tagħha. Għal Paul Sheehan qed jidher l-avukat Edward Gatt u għal Stephen Smith qed jidher l-avukat Joe Giglio. Il-prosekuzzjoni qed titmexxa mis-Supretendent Mamo u l-Ispettur Xavier Baldacchino. Il-każ ikompli nhar il-ġimgħa.